Il-mistoqsija ta' kuljum wara x-xandir tal-bulettin ewlieni tat-TVM hija x'ma semmix. Għal darba oħra l-PBS il-ġimgħa irrapporta 5 konferenzi tal-aħbarijiet jew attivitajiet organizzati mill-Gvern filwaqt li ta' 6% tal-ħin allokat lil messaġġi tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela ġie kwotat u jidher 3 darbiet waqt il-bulettin ewlieni, waqt il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg der biss darba waħda fl-attività parlamentari organizzata mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Analisti li ta' kuljum jagħmlu monitoraġġ tal-aħbarijiet tat-TVM qalu l-Net News il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat il-pjani tal-anzjani. Iżda ma rrapportax l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar dan il-qasam. Dan huwa eżempju ieħor ta' kif il-PBS jirrapporta biss l-aġenda tal-Gvern Laburista u jonqos mill-imparzjalità dwar diversi setturi u oqsma politiċi f'pajjiżna. Statistika miżmuma kuljum għal Net News turi li l-ġimgħa il-PBS xandar 44% tal-ħin f'aħbarijiet illi dewru jew instemaw esponenti tal-Gvern u nies qrib il-Partit Laburista inkluż Mart l-eks Prim Ministru Joseph Muscat.